Filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jibqa' jikkritika l-ftehim li l-Gvern għamel maċ-Ċina, l-Aġenzija ta' Kreditu Moody's innotat l-isforz li qed jagħmel il-Gvern Malti sabiex itejjeb is-settur tal-enerġija, settur li tħalla mitlu taħt gvernijiet nazzjonalisti. Il-Partit Laburista fi stqarrija qal li Moody's tingħaqad ma' taqdiet u entitajiet li faħru dan il-ftehim li ma' ftehim ser ifisser serħan il-moħħ għal ħaddiema tal-Enemalta u impjiegi ġodda. Al kuntrarju l-kap nazzjonalista Simon Busuttil jibqa' iżolat u waħdu jikkritika dan il-ftehim. Il-Partit Laburista iżid jgħid li l-istess Moody's issemmi kif il-ftehim maċ-Ċina ser jagħti injezzjoni finanzjarja li ser tgħin lil Enemalta filwaqt li l-kumpanija China Power Investment Corporation hija waħda mill-akbar 5 kumpaniji fiċ-Ċina. Il-Gvern jinsab għaddej fuq il-pjani tiegħu għas-settur tal-enerġija fejn permezz tal-qalba għal-gass ser ikonna arja aktar nadifa u aktar saħħa l-familji Maltin u Għawċin, speċjalment dawk tan-naħa t'isfel ta' Malta. Il-Partit Laburista jfakkar li dawn il-pjani ser ifissru kontijiet orħos għal familji minn Marzu li ġej filwaqt li l-Korporazzjoni Enemalta tibda tqum fuq saqajja.